Waħda mid-diskussjonijiet li tqanqlu waqt l-attività organizzata mill-Partit Laburista ma' tfal kienet dwar il-homework tal-istudenti. It-tfal imdawrin ma' l-Prim Ministru l-kol kellhom fehmiet differenti dwar dan is-suġġett, iżda l-koll irrikonoxxew il-fatt li x-xogħol tad-dar hu neċessarju sabiex wieħed japplika dak li jkun tallem fil-klassi kif ukoll għall-formazzjoni tal-ħiliet. Dwar il-homework il-Prim Ministru Robert Abela qal li qed issir ħidma kontinwa sabiex is-sistema edukattiva tiġi riformata u tolqot aktar il-ħtiġijiet tal-jum. Dan anke fid-dawl ta' xewqat ta' tfal li jintlaħaq bilanċ. Fil-estate l-iskola għandek tant volum ta' homework li tittamlu, però għandna training tal-futbol, jiġifieri mmorru konna nilagħbu fl-istess klabb u għandha training man-nazzjonal u litteralment tispiċċa maqsum f'tant biċċiet li ma tistax tlaħħaq u jikber ġo fik il-sens ta' frustrazzjoni li tixtieq tkun tajjeb fl-attività sportiva, tixtieq tkun tajjeb fl-iskola ma tistax tibbilanċja. U l-kelma li tolqot kollox hija bilanċ. Intervjeniet Marion Falzon Ghijo li hija kap ta' skola fejn innutat li l-Ministeru għall-Edukazzjoni diġà qed jieħu diversi konsiderazzjonijiet li qed jaraw riformi fil-mod ta' kif isir il-homework. Però l-homework hemm qiegħed u hemm ħajjibqa' għax huwa bżonn. Għaliex? Għax huwa mod informali kif l-allima tassessja dak li tgħallem matul il-ġurnata u x'vera ġie mifhum minn kulħadd. Fid-dawl ta' dinja teknoloġika li aktar ma jmur aktar qed tiżviluppa, it-tfal qalu li importanti ħafna li t-teknoloġija tiġi integrata aktar sabiex is-sistema edukattiva tkun waħda aktar interattiva u ħfef. Żagħżugħ partikolari irrimarka li l-laptops b'xejn li qed jipprovdi l-Gvern lill-istudenti qed jgħinu ħafna sabiex iwettaq ir-riċerka tiegħu. Iżomm ruħu aġġornat bix-xogħol tal-iskola filwaqt li juża logħob differenti li jgħinuh isaħħaħ diversi ħiliet. U bħal-eżempju jista' jkollna bħala homework ikun hemm logħob fuq il-laptop tipo ta' ikunu logħob ta' tfal u jgħinuna bħal fil-Indie Answers imma rridu naħdmu għalija, rridu nagħmlu task u insibu l-answer. U li tgħinek tifhem iktar dak li tkun qed tagħmel. Tajba xkun qed tħabbel moħħok ukoll fl-istess ħin mhux ġast tilab u xejn. Żagħżugħ li qed jara karriera fl-esports innota li f'Malta wara l-pandemija tal-COVID-19 sar avvanz kbir f'dan is-settur fosthom permezz tal-ħolqien tal-Playcon li lum sar appuntament annwali. Dr. Abela irrimarka li dan is-settur tal-esports wieħed emerġenti u qal kif dan il-pajjiż qed jagħti enfasi akbar lil din in-niċċa ekonomika permezz ta' faċilitajiet ġodda.